Għadu ma ġiex identifikat il-katavru ta' raġel li nstab fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni f'appartament f'Santa Luċija minkejja li saret l-awtopsja. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem għall-Korp tal-Pulizija Brandon Pisani qal li f'din ir-residenza kien jgħix fiha Victor McKean ta' 62 sena u miegħu kien jgħix persuna barranija li qed jiġi mfittex mill-Pulizija. Il-Pulizija ħadet testijiet tad-DNA tal-qraba ta' McKean sabiex jiġi stabbilit jekk il-katavru huwiex ta' Victor McKean. Mill-awtopsja ħareġ li l-vittma midfgat u għala daqqit f'rasu. Mill-awtopsja irriżulta wkoll illi fuq il-katavru instabu daqqiet fuq rasu kompatibbli ma' strument jew għodda li taqta waqt li possibilment kien hemm ukoll soffokazzjoni. L-investigazzjonijiet li qed jitmexxew mill-Ispettur Kitarno qed jistabbilixxu jekk il-qtil seħħx fl-appartament. Minħabba l-fatt illi l-mod ta' kif instab il-katavru mgeżwer fil-boros u bid-dem bid-mija fil-appartament mhux qed ikun esklusi dan seta' li dan inqatel fil-post. Imma għadan kollu investigazzjonijiet għadhom għaddejn għadhom attivi sabiex anke dik il-ħaġa tkun stabilita wkoll. Kien rapport mill-ġirien li wassal għas-sejba tal-katavru war li kien hemm riħa tinten. Bil-ġirien qalu lill-Pulizija li kienu ilhom madwar ġimgħa ma jaraw lil McKean. Ġiet innutata kutra illi b'dak illi jidher illi kien dem kif ukoll tiċpis ma' diversi partijiet tal-appartament illi kienet dan tiċpis kien jidher li kienet ta' dmija. Malli baqgħu deħlin il-ġewwa mal-bieb tal-kamra tal-banju ġie innotat illi mal-art kien hemm xugaman impoġġija b'tali mod illi fl-art mal-bieb illi kienet jala l-arja minn taħt il-bieb tal-kamra tal-banju. Malli infetaħ dan il-bieb il-pulizija ittawlu għal ġewwa u kien innotat ġisem imgeżwer ġo boros Suwed. F'Awwissu 2017 kien diġà seħħ argument f'dan l-appartament f'Misraħ Dorel Santa Luċija. Victor McKean kien weġġa gravi u ġie attakkat b'sikkina. F'April tas-sena ta' qabel, McKean kien tressaq il-qorti wara li kien sawwad binjama u qatel ferħ ta' qattus għax kien der mitluq. Huwa kien ġie arrestat wara li rema l-ferħ ta' qattus ta' 5 ġimgħat barra fit-triq. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar l-omiċidju qed jitmexxew mill-Ispettur Kitarno, mejjun mill-Ispettur Hubert Cini. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.